L-għajta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal pjan fit-tul għal Malta Għawdex telat fil-quċċata tal-Aġenda Nazzjonali. B'numru ta' gazzetti f'dawn il-jumejn jiktbu bi prominenza dwar il-qagħda tal-pajjiż, in-nuqqas ta' pjanar u l-ħtieġa ta' pjan fit-tul għal Malta. Fl-aktar ħarġa riċenti il-Gazzetta Times of Malta ippubblikat editorjal fejn għal darba darbtejn il-Partit Nazzjonalista ingħata raġun dwar it-twissijiet tiegħu għal pjan fit-tul. Joseph Muscat jista' jinjora t-twissijiet tal-Partit Nazzjonalista dwar il-possibilità ta' influss ta' ħaddiema barranin fuq l-ekonomija u l-aspett soċjali tal-pajjiż, imma fl-aħħar mill-aħħar se jkun il-pajjiż li jitlef jekk ma jkunx hemm pjan sostenibbli dwar dak li għandu bżonn isir. F'parti oħra dwar l-afsa fuq l-infrastruttura tal-pajjiż minħabba nuqqas ta' pjan fit-tul, l-editorjal ta' The Times jgħid mhuwiex il-Partit Nazzjonalista biss illi qed iwissi dwar l-impatt tan-nuqqas ta' sostenibilità. Osservaturi ekonomiċi qed jgħidu l-istess ħaġa. Dan hu il-prezz illi ħanħallsu jekk fit-tul ma nippjanawx u nirreaġixxu biss b'mod instantanju għal bżonn ta' dak li għandna illum. Dwar il-kwistjoni tal-eluf kbar ta' ħaddiema barranin illi l-Gvern irid iġib f'Malta bejn 40 u 70 elf iqumu mistoqsijiet dwar il-problemi dejjem jikbru ta' kirjiet għoljin ħafna illi qed jisfurzaw familji joħorġu minn djarhom biex imorru jorqdu fil-garaxxijiet u fil-karozzi. U dwar l-afsa tal-influss ta' ħaddiema barranin fuq l-infrastruttura u s-servizzi tal-pajjiż f'analiżi dettaljata l-editur tal-Gazzetta Illum Albert Gauci Cunningham jistaqsi il-Jobs Plus qed tinnegozja biex ikunu importati ħaddiema barranin f'Malta, imma pajjiżna jiflaħ l-iktar u jaqblilna jew le. U minn analiżi tal-pożittiv u n-negattiv jidentifika żieda fil-kirjiet, pajjiż aktar iffullat, aktar bini u spazju inqas, spiża ikbar fuq is-sistema tal-welfare u żamma ta' pagi fl-istess livell bħala in-naħa l-kera ta' nuqqas ta' pjan fit-tul. U għalkemm mhux direttament marbuta mal-migranti ekonomiċi, iqum ukoll tħassib dwar jekk pajjiżna huwiex preparat għall-influss ta' immigranti li jiġu Malta għall-ażil, kif jikkummenta d-direttur tal-Aditus mal-Gazzetta The Malta Independent.